Jien ma niġġudikax is-suċċessuri tiegħi imma naħseb qed jagħmel biċċa xogħol tajba. Din kienet it-tweġiba tal-eks Prim Ministru mmexxej Laburista Dr. Alfred Sant dwar il-Prim Ministru Robert Abela meta mistoqsi mill-editur tat-Times Herman Grech. Dr. Sant għadu kif ippubblika awtobiografija tiegħu dwar dak li seħħ bejn l-1975 u l-1992. Fil-ktieb Confessions of a European Maltese, Dr. Sant jitkellem dwar diversi episodji u propju Times staqsietu fuq żviluppi politiċi tal-passat u anki dak li qed ngħixu llum. Mat-Times Alfred Sant qal li dak li qed jagħmel Robert Abela fit-tmum tal-pajjiż fi sfidi bla preċedent minħabba l-pandemija juri kemm huwa raġel tal-azzar. Tassew kellu mamudija tan-nar, saħaq Dr. Sant fuq Robert Abela li mill-ewwel ġimgħat tiegħu wara Prim Ministru qabad ir-ritmu fuq numru ta' riformi iżda anke foka fuq kif pajjiżna jaffaċċja l-pandemija u nieda sensiela ta' pakketti finanzjarji biex iwieżen lin-negozji, lill-familji u lill-ħaddiema. Mistoqsi mit-Times ukoll jekk il-Prim Ministru hux qed jindirizza biżżejjed il-kwistjoni tas-salta ta' dritt f'Malta, l-eks mexxej Laburista qal li hawnhekk ukoll Dr. Abela qed jagħmel biċċa xogħol tajba. Dr. Sant qal ukoll li tkellem kemm il-darba mal-Prim Ministru ta' Malta. Dak li qal Alfred Sant huwa notevoli fuq wieħed mis-suċċessuri tiegħu. Dr. Sant dejjem qal juża pass lura milli jibqa' jidher fid-delta mexxej li jkun laħaq warajh fil-Partit Laburista. Dan kontrarju għal dak li ġara u għadu qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil kien spiċċa benefazzjoni li għadha preżenti u issa tmexxi l-aġenda tagħha permezz ta' Bernard Grech fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Saħansitra jiem qabel l-elezzjoni għal kap u fl-aħħar jiem tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil mar ikellem il-midja fid-daħla tad-Dar Ċentrali u jappella biex wieħed mill-kandidati għal kap tal-partit jirtira mit-tellieqa.